Waqt laqgħa li saret it-tlieta, il-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista eleġġa lid-Deputat Karel Aquilina bħala Segretarju tal-Grupp Parlamentari skont dak li jipprovdi l-Istatut tal-Partit. Karel Aquilina ġie nominat mill-Kap tal-Partit Nazzjonalista u ġie approvat mill-membri tal-Grupp Parlamentari. Skont l-Istatut tal-Partit Nazzjonalista, is-Segretarju tal-Grupp Parlamentari huwa uffiċjal ex officio tal-Partit u huwa responsabbli mill-koordinament bejn l-organizzazzjoni tal-Partit u l-Grupp Parlamentari. Fl-istess laqgħa l-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ikkonferma li d-Deputat Robert Kutajjar bħala Whip tal-Grupp Parlamentari kif ukoll għażel lid-Deputat Karl Guder bħala Assistant Whip wara li din il-kariga ġiet vakanti bil-mewt ta' Fredrika Zoppardi. Waqt il-laqgħa tal-Grupp Parlamentari, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech mill-ġdid sellem il-memorja ta' Fredrika Zoppardi u ringrazzja ħassem kbir li huwa taf il-ħidma tal-Grupp Parlamentari matul is-snin kollha li serva bħala membru parlamentari elett biex jirrappreżenta lil Lawċin.